Insamul komun il-għaw koma l-program propieta minn wara kwinti. Ningrazzjawkom li dejjem isaguna f'dawn il-programmi li xandru seba tijem fil-ġima. Bħassoltu ħdejja Simon De Bono. Thank you tal-għajtuna ġo dar-bohra. U nitkellmu bħala introduzzjoni dwar iż-żieda fil-membership u anke il-kors illi qegħdin torganizzaw, Simon. Mela ħa nibdew bil-kors. Il-kors huwa tal-estate agents u sensara u managers. Huwa importanti. Għax issa inti qabel kont tabgħod tmur issir sensar u tibda taħdem da. Issa qed il-gvern iddeċida li bil-forsi tikollok liċenzja. U hemm legal requirement fil-liġi tal-kors li titagħmel u jekk jista' jorina naqra il-reġija dan huwa mostra u eżempju ta' soġġetti li ħajjiġu Malma ġo l-kors u kemm ħajdumu. Jiġifieri fuq l-ewwel wieħed għandek żewġ sessjonijiet erba' sigħat, fuq l-economics għandek session erba' sigħat. Il-liġi tal-estate agents l-istess erba' sigħat, money laundering erba' sigħat. Daw tal-erba' sigħat jistenqasmu żewġ sessjonijiet ta' satej kull waħda communications u marketing erba' sigħat, property valuation erba' sigħat, real estate renting market erba' sigħat, financial management erba' sigħat, data protection erba' sigħat u health and safety erba' sigħat. Iva. U huwa tajjeb għax titgħallem ċertu affarijiet. Aħna ġieli nkun nafu li xi ħaġa hekk. Imma ma nkunx nafu għaliex għedek. U l-kors jispjega dak. Issa, fil-kors partikolari tagħna huwa differenti għax huwa magħmul mill-Federation of Estate Agents u huwa ċertifikat u mallem mill-Malta Leadership Institute. Il-courses kommerċjali l-oħrajn huma 950 euro plus top-up għall-management ta' 250 u hemm il-health and safety ukoll. Aħna nofs il-prezz qed nagħmluh 599 599 u minnu 70% tieħdu lura hemm xi żewġ kemm, waħda tal-Jobs Plus u l-oħra tal-Malta Enterprise. Tista' tagħmlu mid-dan minħabba l-COVID m'hemm bżonn tagħmel lezzjonijiet. Qiegħed tillogja, jitlalek il-lesson taraħ il-video u mbagħad jibagħtulek in-notes. U mbagħad wara kull modjul ikollok l-eżam li jkun forma ta' multiple choice. Jiġifieri ċista, għal minn ikollu forsi jibati naqra bil-glukoma jew ma rax hemm dak aħna l-Federation of Estate Agents u l-Homeowners Association offrulhom l-assistenza, anke forsi minn m'għandu setup ta' computer, jaħdem sensar mobile biżejjed m'hemm bżonn ikollu computer, jista' jiġi jagħmlu it-tagħlim ġol headquarters tagħna li qiegħed il-naxxar. Imma għamluh għax huwa tajb u ħajkolkom bżonnu. U l-maġunata nafu x'għandna. Għada petada jista jizidu ktar affarijiet u jisir iktar diffiċu ma nafx x'inventa ktar. Tal-money laundering kull ġimgħa tieħorġu xi ħaġa ġdida. Grazzi Simon ta' dik l-introduzzjoni. Ħanieqfu hawnhekk, sinjuri, għal ftit reklami nerġgħu niġru hawnhekk għal din il-parti tal-programm tagħna proprjetà minn wara l-kwinti. Sa niftu din il-parti billi anke nitkellmu dwar xi kummenti li għadda anke il-Papa Franġisku dwar it-qassim inġust li qed ikun hawn fid-dinja. Qed naraw statistika ta' bejn Diċembru u Jannar u ġew tal-waħx. Tal-waħx. Qegħdin naraw li ċertu oġġetti, kwantità enormi ta' oġġetti, bejn Diċembru u Jannar, dax-xahar li qegħdin aħna, 30 ġurnata tmur lilu, 36 ġurnata, olow bejn 30 u 20% f'xahar wieħed. F'xahar wieħed. Issa, hawnhekk hawn tabella li kienet jurijilna ir-reġija. Il-ġid ta' dan il-pajjiż kif huwa mqassam. U hemm jekk issa jiġi tal-aħħar ir-reġija jekk jogħġbok l-ewwel kolonna fuq in-naħa ta' xelluk hija l-ifqar nies li hawn Malta. Nofs il-popolazzjoni ta' Malta li huma l-ifqar. U kellek 14% tal-ġid fil-pajjiż fit 2010, imma fit 2017, għax diti għaf fit 2017, tilfu 4% tal-ġid tagħhom. Jiġi l-ifqar nies tilfu terz tal-ġid li għandhom. U meta inti tmur fuq naħa estrema tal-xismu, fil-liktar nis sinjuri li huma l-5% ta' Malta, meta aħna ngħidu 5% propju aħna mhux qed niffittaw, aħna qed nikkwotaw l-istatistiċi. Li daw minn 33 jiġri l-iktar sinjuri 5% ta' Malta
kellhom terz tal-ġid kollu ta' Malta fidejhom. 33%. Dak il 33% tela għal 40%. U aħna mill-istatistika li qed inżommu aħna milli nieħdu mill-Bank Ċentrali l-NSO u l-Awditura u x'ismu. NOA, right? Qed jirriżulta li da issa qabel il-50%. Issa fit 2021. Right? Jiġifieri qed jiġri xi ħaġa fejn fqar qed isir iktar fqar. U s-sinjuri qed isir iktar sinjuri. U x'inhi di hija traċċabbli għal xi ħaġa, trickle down economics. U hemm video rajnih darba u nerġa' narawh issa dal-video xi darba. Fejn jgħidu lek isma' ħallihom is-sinjuri qalgħu flus ħa nagħmlu liġijiet li jifavorixxu s-sinjuri. Għax meta s-sinjuri qed jaqalgħu il-biljuni, mhux il-miljuni tal-biljuni, dik insiha miljuni, miljuni ta' fqar, biljuni issa din jaqalgħu, u nbabsu liġijiet kollu biex jiġu favorihom da mista' jagħmlu xejn ħażin li kien illegali issa sar kollu legali, da minn fil-garax tagħhom minn flok Ferrari wieħed issa għandhom 10, hemm minn għandu 15. Imma waqt li qed jixxu dal-Ferraris kollha u tiksu l-liġijiet kollha tad-dinja u l-liġijiet kollha ta' bried imutalla biex isiru sinjuru, da x'qed jagħmlu? Dija borma waħda. Biex ta' fuq isir sinjur qed jisraq minn tisfel, ma fiex tifhem. Borma waħda jekk qed jiekol xi ħadd iktar bil-borma qed jiekol minn dak li ħajkol xi issa jekk il-fqir dejjem jiġi jiekol l-aħħar, hemm inqas. U ma fiex tifhem u da issa l-Papa qed jitkellem fuqha. U meta qed jitkellem il-Papa fuqha hija qed iħossuha. Għajb għalhom il-mistħija għall-bniedem dija. Li qegħdin nippermettuha li dawn qed jitilgħu politikanti bil-voti tal-fqar imorru jitolbu l-voti tal-fqar li hawn mal-maġġoranza għax għajdu nofsa Malta huma fqar hawnhekk. U qed jgħaddu liġijiet li favorixxi s-sinjuri u li tittieħfux. Right? Odu attenti kif tużaw il-votakom. Da mux imbilli tara politikant fuq il-Facebook, għet janna baby u għet jemmes għattus jew kelb. Għaraw fiex jemnu daw. ċempillu maqbad, mur fuq il-page taħħom, nisma, infiex temmen. Kif taħseba fuq il-faqar? Kif taħseba fuq l-abort? Kif taħseba fuq il-korruzzjoni? Kif taħseba. Taħdidi. U għara xie għajdlek. U jekk dak li għajdlek u għek biex iwaxi, mish ċar, tajjeb ħażin, iva le, naqbel ma nabix, ma li ġew bil-ħafna paroli hekk, dak skartaħ, għax da jikdiblek jiet. Kien hemm ikun ċar jikdiblek mura daw l-ord jilagħbu bil-klim. U hija inkwetanti u tant qed issir gravi konna qed nitkellmu ġew. Qed nimmonitarjaw xi prodotti li nixtru kuljum minn dak li meta tmur sal-grocer b'10 euros bi dal-10 euros saru 20, saru 19. Saru 18. Fiż minn xahar, ta' ġet ngħidu aħna minn Diċembru sa Jannar. Hemm żieda fuq ċertu prodotti li nikkonsmaw aħna li telgħu bi 30 fil-mija, uħut minnhom irdoppjaw. U hija inkwetanti hemm ħafna artikli fil-gazzetti qed jitkalla jrid qed jiddokumentawhom sowa tal-waħx. U għaliex taffettwa? Ħana nispjegawkom. Għax jekk pakkett ta' ġin ola 40%, 30%. Min għandu 10 Ferraris fil-garax, mux ħatamlu l-differenza. Dik rota ta' Ferrari jgħidu li tiswa 7,000 euro. Tajer, ta' mux il-rota, tajer. Pirelli P1, jom ma nafx jgħidu lu. Iħda, imbillu toli li 40 cents. Mux ħatamlu l-obda differenza. Jek toli li 80 cents, mux ħatamlu l-obda differenza. Imma min qiegħed full minimum wage u għandu tfal u tħallas il-kera u qed jgħaddi żbrix, meta jgħu lilu li kelba 30% jaqaf il-faqar. U l-faqar tfisser jew jitlef is-saqaf u rasu, jew ma jsaħħnu xi dar taf x'qed jagħmel bart, 5 degrees u 3 degrees qed jagħmel hemm barra. Alright? Jew inkella jieklu inqas. U hija tajb kbir. Fisso għat jajt il-Papa, u għat għajp għall-umanita li aħna għat nippermettu da dal-ġit kollu, għat nippermettu li dal-ġit għat imur fidej s-senjuri, di perverżjoni tal-ġustizja. F'Malta zgur illi anka dok li għedin jgħawna palissa, xaktax illi irabbu xi kelb jew ieħor. U palissa u kollaw diskussjoni anke li tqanqlet mill-MSPCA għal liċenzja ta' sidin ta' ċertu razz ta' klieb li jafu jkunu perikolużi.
جو الهومرز اسوسيشن تكلمنا كمل دار فوق دي ومتى نتكلموا يشمتوا الناس يقولوا بروسر نابل ما خو مش كلين شدن تدال بزا في يو هبا ليا يو هبا الكلب تيا يو الاتوس تيا اتخبتشيت ودبتشي رايت ودهم لستس راسيتس Un bat ikoll li telefonat ti tadaw l-huma dilettanti ta' dan se jlus ma' mhux daqshekk gravi dak, imma kulħadd jaf x'inhu kell perikolus. Hemm ċertu razzetz l-huma mrobin għall-ġlied. ċertu minn dan razzetz kienu jużhom ir-Rumani fejn se ilu. Jistrapjaw bott tal-ħadid u ċaċċarabka, jagħmlu l-kubrit, jaħraq u jitilqhom biex jattakkaw żwiemel, jidaw jattakkaw żwiemel dal-klieb. U tmur timxi. Full promenade ġo triq u tara biċċa tfajla kun fiha xiex 40 kilos, 50 kilos u dak kelpet jiġbidek mingħajr mażil u ċinga mhux mon u ċoker tas-sider ngħidlu jien u tara balla muskoli hekk. Issa daw jitrabbow għal dak li skop biex ikun aggressivi biex jiġġiel fil-fatt u minnhom jgħidlu pit bull ter, pit bull jiġifieri jkun hemm ħofra l-art. Jitfgħu barri u jitfgħu il-klip tal-pitbull. U l-klip joqtlu l-barri. Barri bil-qrun, ta? Dakene. U emmin minn irabbihom ċertu mod li daw jiġġennu minn moħħhom u jisiru aggressivaw. Daw ma klip li jużaw fil-ġlied tal-klip fost rasets oħrajn. U huwa ta' periklu. U n-nies qegħdin jgħidu sma issa minn għandu għandu. Imma hemm bżonn jibqa' jkollna minnhom daw. Ġo postijiet fejn jgħixu nies, ġo postijiet fejn it-tfal ma kienx hemm dawk kienu qatlu dik ix-xieħa. Mbagħad wara rriżulta li kluha wkoll. Kellha partijiet minn ġisem ma nieqsin inkluż biċċa. U din hija xi ħaġa inkwetanti hux. Għandu jkun hemm spazju għal kulħadd, imma din neċessarju daw ir-razzes partikulari li tħantu ma ta' periklu sewwa li joħorġu barra mingħajr mażil, sewwa li ma jkunx ċoker biex inti tista' tikkontrollah jekk jipprova jagħmilek. Ħanif u hawnhekk għal ftit reklami, sinjuri, se naġgħu niġu fl-istudio tagħna biex inkomplu anke niddiskutu f'dina il-parti illi ġejja iktar. Dina l-aħħar parti tal-programm tagħna proprjetà minn wara kwinti nirreferu fil-programmi tagħna għal tħejjija tal-referendum li bħalissa anke Simon qed jitkellem dwaru u l-firem li qegħdin jinġabru. Simon. Kull ċittadin Malti għandu dritt jikkanċella liġi li ma jaqbilx magħha. Bil-votazzjoni segreta ġo referendum. Dawwa dritt tiegħek. U inti għandek dritt teżerċitah. U kif teżerċitah? Da jsir petition miktub minn avukat, il-klimi tkun sewwa, all right? Kemm iċċemplu lna fuq il-numru tal-homeowners 7944668 jew tibgħatu lna email hemmhekk. Jew prolifemalta@gmail.com u nibagħtulkom il-karta tal-referendum. U jekk istejna reġija l-formla, dak hemm formla hekk ikollok 20 kaxxa, fl-ewwel kaxxa tikteb l-ID card tiegħek, it-tieni kaxxa l-indirizz, sorry, fl-ewwel kaxxa l-firma, it-tieni kaxxa t-twila l-indirizz u fit-tieni kaxxa l-ID card. Fir-raba' kaxxa id-distrett elettorali tiegħek. Jekk ma tafx id-distrett elettorali tiegħek, ħalli vojt u nimlu ħaħna. Isfel fil-biċċa t-isfel tal-formula hemm l-indirizz fejn tidu tibatu għalura. Ma ta' tibatu għalura, l-envelop għamillu naqra tape jekk joġbok biex ma mhux biżbol tinfetaħ u taqa'. Issa x'inhi di jiġu nġabru 38,000 firma, right? Dawk noħdu mill-Kummissjon Elettorali li isma' din liġi nixtiequ ssir votazzjoni jekk għandix tibqa' jew titneħħa. U qegħdin nitkellmu fuq liġi tad-droga ħaxixa. Issa biex ma jkunx hemm fantasiji, eżatt kif ħarġet il-liġi tad-droga, ġara inċident. Li juritna kemm hija perikoluża dan liġi għat-tfal tiegħek u t-tfajliet tiegħek, għas-subien u t-tfajliet. Kien hemm qtil minn Ebner fuq Paulina dik il-polla koġġa ta' sliema. Dak kienet isofri minn skrizofrenija u paranoid skrizofrenija li saret the onset twetqet kawża ta' konsum ta' ħaxixa u fit-tleta ta' 13-il sena 14-il sena dak kien hemm nies li jiddikjarawha fuq social media jiena nafu ta' dak is-sena beda ipejjeb il-ħaxixa. U mbagħad kien hemm progressjoni qegħdin jgħidu matni kwota dejjem fuq il-sintetik li hija ħaxixa artifiċjali bil-kimika ġo fiha. U di xwitlu moħħu u ġabet onset ta' paranoid schizofrenia. Dak il-vuċijiet li jgħid li kienet jisma' dik hija paranoid schizofrenia.
iġġennek, iġġenninlek moħħok. U da, għax kienet inkonvenjenti il-timing għarralla kemmu kbita, jordu li ġejdlu għara xirġilja kiek tikbjek ħatta għoddu tamlu l-affert. Abdu ma diktal gejaġu ta' Father David. Ullum ħattu għamek il-orti, għarajt, assis bissut ta' għana, t-jużaw il-hate speech biex jisabilħu il-assisin u knisja ta' għana li t-tkellem fuq l-affert lu għazina u turina triq ta' dak li huwa tajjeb. Għalhekk sar il-hate speech, għarajt, biex issa l-assisin ma jistax jitkellmu skont it-tagħlim ta' knisja xinu tajjeb u xinu ħażin. Dak huwa. Dak huwa. Allura jekk intom tridu tipparċipaw da' referendum kemm iċemplulna 7944668 jew tibagħtu email homeownersmalta@gmail.com u tina l-indirizz u nibagħtulkom erba formoli bil-posta fejn tistgħu tiġbru l-firm. Grazzi tal-appoġġ. Simon, Dr. Martin Balzan tkellem dwar il-gvern li ċeda għal pressjoni tal-unions. Eżattament, għax x'kien qed jirreferi. Mela, fudi tal-COVID jien personali qed nitħawwart. Għax il-ħajja sempliċi għandek it-tajjeb u għandek il-ħażin. Issa qed jidher li fl-istorja tal-COVID one ma nafux biżejjed. U tu qed tidħol il-politika. Mela, daw tal-kummerċ qegħdin jitkissru s-sanajt jien aħna fil-real estate problema. Kif ħadd morant in-nies meta hawn il-COVID qed imutu x'jux? Kif ħadd daħħal nies fil-karozza tiegħek? Jiġri il-gvern ma ħax proċeduri biex inaqqas ilna l-kirja. Barra minn Malta l-isma ma tistax tiżgumbra n-nies, ma tistax tagħmel tieħu nofs il-kirja f'dan period lockdowns. U t-tobba din hemm isma' jibqgħu għaddin, ibqgħu għamlu l-maskri, jibqgħu għamlu r-restrizzjonijiet u da u għandek. Il-kummerċ u n-nies li ma jemnux fil-tilqin. U għandek il-mediċi li jridu li tkompli iż-żomm sakemm tgħaddi, ngħidu aħna qegħdin nara fix-xitwa, jemm naqra bart u dal-perjod tal-influenza, frar ħajkun għar. U mbagħad għandek ċertu tobba jgħid isma' jiena ħadd l-ewwel waħda, ħadd it-tieni waħda u ħadd it-tielet booster. Hemm issa daqshekk mhux ħanduħu iżjed għax ħajħawwadli il-magna ġenetika tiegħi. U qed tisma' minn kullum kien u l-Ingilterra issa ħajneħħu kollox, imxi pajjiżi oħrajn li ħajneħħu restrizzjoni kollha u bdiena qed jitħawwad. U qed jien f'dis-sitwazzjoni li anki jien qed nitħawwad, isim li dem sempliċi, iva le, fuq isfel, ġewwa barra, tajjeb ħażin. Issa m'għandix ċert u meta hemm bżonn li jkun hemm iktar diskussjoni fuq xjenza fuq għadi. U fl-istess ħin il-gvern tieqgħod attent li ma jkunx hemm setturi sħaħ li jaqru pereżempju dik iċ-ċuċata lek m'intix imlaqqa ma tistax tiekol barra. Ejjed barra, ejjed barra. Mela min isservi lek li kelm hemm bżonn ikun imlaqqa, minn qed imislek il-friket u l-iskika u t-tazzi u l-platti u l-ikel. Imma minn mhux imlaqqa ipoġġi fuq silġu barra. Ma jistax jkun ċertu affarijiet mhumiex qegħdin jagħmlu sens. U jista' jkun li hemm rivalry anki fost il-partiti li iktar u iktar qed iħawdu l-imħuħ tan-nies. Il-prekarjat kien għadu u x'aktarx li jibqa'. Fil-fatt l-MEA qed issostni li hemm bżonn ta' aktar infurzar fil-prekarjat. Dak kien hemm forum kien hemm konferenza online. Mill-Forum Malti kontra l-Faqar li kien Miċeli kien waqqaf għadek diversi snin. Iwa. Ilu kien ħallin nisa l-lajti l-omur. U kienu tkellmu, u issa qiegħda tajba, xi se jitkellmu il-Malta Employers Association. U qed jgħid isma' qed ikun hemm infurzar. Dak kien hemm uffiċjali fil-gvern, pereżempju dak li hu Ministru tal-Finanzi issa, dak kien il-ħed tal-Jobs Plus. Fejn da fetħu ċertu għax inti ma titħolx mill-bib, inti tħol mit-tieqa. Biex u tieqa, biex jista' jsiru ċertu affarijiet li huma moralment oġġezzjonabbli, diżgustanti. Mela jiena nimpjega bniedem. U li ġiet Malta tajt qed intih minnhom wiex da, qed ikollu 40 siegħa, overtime bit-time and a half, jekk taħdem wara nofs il-lejl jew sibtu l-ħadd bid-double time, daw l-affarijiet. U ġabu għabta li mort li nista' ningaġġa s-servizzi ta' dak il-bniedem mhux direttament minn għadu, minn aġenzija. U Isom qabdu d-bicċa xoll li t-tikollok minn wiex ta' 800 u rema u għabara mittija. Iġaħna nafu zgur li kena muħut minn tattak, uħut minn daw li jisu u l-moturi li l-nax nekrulum għallunna li għet jispiċċaw bi 300 fidejom. Kif jista' jkun ġob Malta? T-mur tiħu ġob fjanna minn wiex minn 100
u tispiċċa bi 300 f'idejk. Iġidar flus qed imorru. Għan xi ħadd u kulħadd jaf bihom daw, kulħadd jaf bihom daw, allura kif qed iħalluhom isiru issa tant qed isir gravi li anke l-Malta Employees Association qegħdin jiddejju. U kien hemm fil-konferenza il-Gen Workers Union, kien hemm il-Union ħaddiema maqudin u jiena naħseb hawnhekk hija fejn għandhom jitlu il-Unions. Jiena kont segretarju ġenerali ta' Union għal 13 sena tal-Banek u xi ħaġa bħal di ma ta' kont segretarju ma kienx ħadd għaddi. Għalhekk aħna konna nagħmlu sfreġġu kbir meta jsir xi ħaġa regolari fl-impjieg. Sa strajkijiet konna nagħmlu u konna nwafqu bank jekk fl-impjieg isir xi ħaġa irregolari. U aħna għandna mijiet jekk mhux eluf ta' nies skjadi skjavitu l-moderna. Għalek, meta jiġu biex jikrumena għandek nis minn ċertu parti ta' dinja, iddu bu forsi kunu 8 uġ appartament. Għax biex jaffordew kirja ta' 800, minn 300, 100 biss jista' jaffordew, għax għandhom bżonn 200 biex jħalsu l-fuel u biex jgħixu. U biex forsi jibgħatu xi ħaġa l-familja tagħhom. Simon, fl-ħanet, dwar ir-regoli tal-vjaġġar li dejjem għajmu diskussjoni għaliex jinbidlu pratikament. Għalhekk it-taħwit tal-moħħ. Kont nistax iġġurnata. Ma nistgħux nabdu aħna, fejn qegħdin aħna. Issa hawnhekk maskru mhux dikhom ma tagħmel xejn kont mhux l-għamon. U tillet il-qim waraba issa tgħidu ħaj neħħu ir-regli meta tmur biex tivjaġġa. Issa l-vjaġġar ħa nagħmlu għaċarja l-iktar ħaġa perikoluża li tista' tagħmel jekk inti qed Londra biex tmur mill-post tiegħek għall-airport trid tidħol ġo tiegħu jew fuq si bus. Jiħad tagħmel siegħa satej ġol l-maluq tieħu n-nifs ta' ħadd ieħor, recycle there. U mbagħad tmur ġo airport fejn għandek ir-recycle there. U mbagħad tagħmel tliet siegħa ġo aeroplan, tubu tal-aluminium bir-recycle there, u mbagħad tinżel ġo airport fejn ir-recycle there. Jiġri fl-iktar postijiet perikolużi li għaw fid-dinja biex tuħol COVID qed inneħħu regolamenti. Mbagħad xi ħadd mhux imlaqqam ma jistax jiekol fuq mejda barra ġarestant. U nitħawlu. U kuljum jibidluhom daw regolamenti. Jiġifieri nixtieq ikun hemm website li tajt ir-regolamenti x'inhu llum u mmur narhom. Ħan naraw meta nintaqgħu fi programm ieħor ikun hemm xi tibdili ħajkun hemm nagħmlu mħatra. Ħanefwa hawnhekk, sinjuri. Grazzi li segwejtuna u nerġgħu nintaqgħu darba.